Madonna tapinu alla ومتانا في دانك ينشتهتو وليدك هرآنا Ave Maria Ave Maria Ave Maria Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu, Amen. il-paċi ma'kom. U miegħek ukoll. Uti, ejjew fl-imkien narfu n-nuqqasijiet tagħna u nitolbu maħfra lill-Alla l-imbierek. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Mqazza Verġini Marija li jinverġni l-anġel l-qadsin kollha u lilkom ħuti biex tolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna d-nubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħniena, Kristu ħnina, Kristu ħniena, mulej ħnina. mulej ħniena. Nitolbu. Nofru da sagrifiċċju tal-Ewkaristija b'suffraġġju ta' Adrian Aġus. Mulej Alla tagħna, inti mlejt bid-doni tal-Ispirtu Santu lill-Verġini Marija hija titlob flimkien mal-Apostli. Għamel li aħna wkoll bl-interċessjoni tagħha nimtlew bl-Ispirtu Santu aħna u nitolbu qalb waħda flimkien u nwasslu lil bnedmin ħutna il-bċara tajba tas-salvazzjoni. Dan aħna nitolbuh bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla li miegħek jgħix saltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qarrim il-ktieb tal-Attej tal-Apostli. F'dak iż-żmien dawk li marru ma' Pawlu waslu sa Ateni. Imbagħad reġgħu lura bl-ordni għal Sila u Timotju biex imorru ħdejh mill-aktar fejs. Imbagħad Pawlu wieqaf nofs l-Agrojpu qabad jitkellem, irġiel ta' Ateni. Qiegħed nara li intom f'kollox nies mill-aktar reliġjużi. U jienu għaddej u nħares lejn ġbijat qaddisa tal-qima tagħkom, sibt ukoll l-artal b'din il-kitba fuqu li l-Alla mhux magħruf. Għalhekk dak li intom tqimuh bla ma tarfuh inħabbarulkom jien. Alla li jagħmel id-dinja u kull ma fija, li hu s-sit is-sema u l-art ma joqgħodx f'tempji maħduma bl-idejn, anqas ma jqimuh b'offerti minn idejn il-bniedem bħalli kieku kienet tonqsu xi ħaġa, u li jagħti lil kulħadd il-ħajja u n-nifs u kollox. Minn bniedem wieħed għamel il-ġens kollu tal-bnedmin biex jagħmru fuq wiċċ l-art kollha u qasmilhom bil-qies iż-żminijiet u t-truf tal-art f'idejn għandhom jagħmlu. U dan għamlu biex huma jfittxu lill-Alla u forsi jħossuh bidejhom u jsibuh. U tassew u mhuwiex il-bogħod minn kull wieħed minna. Aħna fih ngħixu, nitħarku u aħna, u kif qalu xi wħud mill-poeti tagħkom, aħna tassew nisel tiegħu. Mela la darba aħna nisel ta' Alla, m'għandniex naħsbu li jew jiġbaħ lid-deheb jew lill-fidda jew lill-ħaġar qisu ġbija ġejja minn senat u moħħ il-bniedem. Alla għalaq għajnejh sakemm il-bniedmin kienu waħdhom ma jafux. Issa għarrafhom li kulħadd għandu jindem u fejn hu. Għax huwa għażel jum li fih għandu jagħmel ħaq ġust bid-dinja permezz ta' bniedem li ħattru hu u ta' dan kollu ta' prova quddiem kulħadd billi lilu qajmu mill-imwiet. Malli semgħu kliemu fuq il-qawmien mill-imwiet
Xi wħud minnhom bdew jiddieħku, iżda oħrajn qalu, nerġgħu nisimgħuk fuq dan darb'oħra. Hekk Pawlu ħareġ minn ġo nofshom, imma xi wħud issieħbu miegħu u emnu. Fost dawn kien hemm ukoll Dionisju u waħda mara jisimha Damari u oħrajn magħhom. Wara dan, Pawlu ħalla Ateni u mar Korintu. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Inwieġbu bil-kelmiet tas-salm ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Faħru lil-mulej mismewwiet, faħruh fl-ola mismewwiet, faħruh anġli tiegħu kollha, faħruh eżerċti tiegħu kollha. Ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Islaten tal-art u l-ġnus kollha, il-gbarat u l-imħalfin kollha tal-art, iż-żgħażagħ u xbejbiet ukoll, ix-xjuħ flimkien ma' tfal ħajfaħru isem il-mulej. Ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Għax ismu waħdu il-oli, sebħu il-fuq mill-art u s-sema, u olla l-qawwa tal-poplu tiegħu, dan hu t-tifħir għal ħbieb tiegħu kollha għal Ulit Iżrael, il-poplu għażiż tiegħu. Ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Halleluja, halleluja, halleluja. Kantaw. Halleluja, halleluja, halleluja. Jiena nitlob lill-Missier u hu jagħtikom difensur ieħor biex jibqa' magħkom għal dejjem. Halleluja, Halleluja, Il-mulej ma'kom miegħek ukoll. qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: baqa' li ħafna ħwejjeġ x'ngħidilkom imma lissa ma tifilħux għalihom. Meta jiġi jew l-Ispirtu tal-verità iwassalkom għall-verità kollha. Għaliex hu ma jgħid xejn minn tiegħu imma jgħid dak li jisma' u jħabbrilkom il-ġejjieni. U jagħtini glorja għax jieħu minn dak li huwa tiegħi u jħabbru. Dan kollu li għandu il-Missier huwa tiegħi. Għalhekk qed li jieħu minn dak li huwa tiegħi u jħabbru lilkom. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek, Kristu. Ħbib tiegħi, Ġesu qed jgħidilna li l-Ispirtu Santu sejjer ikompli jgħaddilna, jikkomunikalna dak li Ġesu xtaq jgħidilna. Imma f'liema kuntest nistgħu nisimgħu lill-Ispirtu Santu ikellemna, ikellem lil qalbna. Hemm diversi modi, diversi kuntesti, wieħed minnhom huwa meta nisimgħu il-kelma t'Alla. Il-kelma t'Alla jekk nisimgħuha b'attenzjoni, bil-ġabra, bħala kelma li ġejja minn fuq, l-Ispirtu Santu jikkomunikalna xi ħaġa, mhux dejjem imma jkun hemm waqtiet fejn intu jien ngħidu illum il-Vanġelu, illum is-silta mill-Iskrittura tagħmel is-sens fil-ħajja tiegħi. Imma kuntest ieħor fejn l-Ispirtu Santu jikkomunikalna it-tnebbieħ ta' Alla huwa waqt il-mumenti tat-talb.
Infatti, għalina it-talb huwa l-ossiġnu. Kieku dawn ix-xemat li hawn madwarna inneħħilhom l-arja jintfew. Hekk ukoll il-ħajja nisranija tagħna tintefa' jekk ma tkunx sostnuta bit-talb. Naturalment meta din nitkellmu dwar it-talb hemm ħafna forum ta' kif wieħed jiddjaloga ma' Alla, jisma' l-Ispirtu tal-Alla ikellmu. Huwa fatt li fit-talb il-bniedem jieħu l-bixra ta' Alla. Fil-Vanġelu nsibu li meta Kristu kien imur jinġabar fit-talb, il-bixra tiegħu kienet tixel, kienet tieħu mid-dawl ta' Alla. U hekk ukoll fil-ħajja tan-nisrani meta jitlob bil-qalb il-ħajja tiegħu tieħu l-bixra ta' Alla. Naturalment il-ħajja tat-talb u t-talb intens mhux it-paċ-pejċ mhux faċli. Imma aħna għandna akkumpanjatriċi illi timxi magħna u titlob magħna u din hija l-Om tagħna tas-sema, il-Verġini Marija illi Ġesu tgħidilna bħala il-mamà tagħna, anke biex tenna nidħlu fid-dialogu ma' bina, tenna biex nintunaw il-widnejn u l-qalb tagħna biex jisimgħu lill-Ispirtu Santu. Kif kienet dik illi fit-talb laqet it-tnebbieħ tal-Ispirtu. U fost it-talbiet sbieħ li aħna għandna, talba sempliċi ma profonda, aħna għandna t-talba tas-sliema. Kont qed naqra episodju fejn waħda mill-Valdesi staqsiet lil waħda Kattolika, qaltilha il-missierna għallimilkom Ġesu fil-Vanġelu. Imma din l-imbierka sliema mejn għallimilkom, mejn ivvinta biex ngħid hekk. U dik tfixkilet din il-Kattolika biex tgħid mejn ikkumpona biex ngħid hekk it-talba ta' sliema. Ir-risposta mhix ħafifa. Għaliex mhux ħafifa? Għax din it-talba qasira u narġa' ngħid sempliċi għandha biċċa moħuda mill-Bibja, mill-Vanġelu, fejn għandna it-tislima tal-Anġlu lil Marija. Ifraħ, sliema lejk Marija, int mimlija bil-grazzja, il-mulej miegħek. Imma mbagħad hemm ukoll silt oħra mill-Vanġelu fejn permezz ta' Eliżabetta mbagħad Qaddisa Marija Umm Alla. Itlob għalina meta nbejn, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Hemm biċċa moħuda mhux biss mill-Bibja imma mit-tradizzjoni tal-Knisja. Imbagħad hemm biex ngħid hekk il-konferma tat-tagħlim tal-Knisja kien fis-seklu 16 fejn il-Papa Piju V tagħna din is-sliema mal-Qaddisa bħala talba uffiċjali. Mena mejn ikkumpona din it-talba ta' sliema u l-Qaddisa biċċa l-Iskrittura, biċċa tradizzjoni u biċċa it-tagħlim tal-Knisja. Hija talba ħbib tiegħi illi tagħmlilna l-qalb. Marija
kienet f'sitwazzjoni imħawda. X'ħadd tagħmel tidħol f'relazzjoni ma' Giuseppe jew le. U jiġi l-anġlu jgħidilha Sliem għalejk, Marija. Tinkwitax għax għandek il-grazzja tal-Alla miegħek. Bekk ukoll lilna Alla l-imbierek permezz tal-Ispirtu tiegħu jagħtina dejn l-assigurazzjoni fit-taħwejt kollu li jkollna fil-ħajja, fl-inkwiet, tinkwetawx. Ifirħu għax il-mulej magħkom. Il-grazzja tiegħu hija biżżejjed jgħid San Pawl quddiem id-diffikultajiet li jkollna fil-ħajja. Ifirħu ħbib tiegħi. Minkejja il-mumenti tqal mudlama tal-ħajja. Għaliex kif nitolbu lil Madonna mbagħad Qaddisa Marija Alla itlob għalina minkejja li aħna mitinbejn. Mhux għax aħna għandna xi mertej, għax aħna perfettej, aħna mitinbejn. Itlob għalina. Issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Ħadd tkun għalhekk din it-talba lil Marija illi takkumpanjana f'dan l-eżerċizzju, f'dan l-impenn ta' kull wieħed u waħda minna biex l-Ispirtu Santu ikompli jirrivelalna, jgħallimna dak li jrid minna Ġesu, jurina x'inhi ir-rieda ta' Ġesu għalina u fuq kollox jgħinuna biex dak li jew il-pjan ta' Alla, il-proġett ta' Alla inwettquh f'ħajjitna. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Għal dejjem ikun infaħar. Inresqu flimkien it-talbit tagħna lil Alla l-imbierek bl-interċessjoni tal-Umm tagħna Marija. Hekk nitolbu għal dawk kollha illi jitolbuna biex niftakru fihom fit-talb tagħna. Ħalli bl-interċessjoni tal-Madonna ta' Pino huma jsibu il-faraġ mingħand Ġesu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Hekk nitolbu għall-Knisja f'dawn il-mumenti tal-istorja illi wkoll bħala Knisja rridu nitalmu x'irid jgħidilna Alla b'dawn il-ġrajiet li qegħdin ngħixu. Ħalli jkollna l-kuraġġ aħna wkoll naddattaw għaż-żminijiet tal-lum. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Hekk nitolbu qegħdin fi żmien fejn qegħdin nistennew li l-Missier tagħna l-Papa jipprovdilna saċerdot ħalli jkun ir-raj spiritwali ta' din id-djoċesi. Hekk nitolbu lill-Ispirtu Santu biex inebbaħ li l-Papa ħajjagħmel għażla tajba u jgħin ukoll lill-persuna magħżula biex tgħid iva għall-missjoni li qed iħejjilha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-familji kollha tagħna li huma skola ta' talb, huma knisja ċkejkna fid-dar. Ħalli minkejja t-taħbit kollu li jkollhom isibu ħejn ukoll biex iduru lejn il-Madonna, iduru lejn Alla u flimkien irroddulu ħajr ta' dak kollu li jagħmel magħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fiskiet nagħmlu t-talba personali tagħna. Nagħlqu flimkien billi nitolbu bit-talba tas-sliema. Sliema għalejk, Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mtinbejn, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Alleluja.
frotta d-dilja u fuq il-bniedem li jsirajna x-xogħol tar-ruħ. Jitolbu ħutej biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob il-Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqalmu lej minn idejk is-sagrifiċċju għad tifħir ta' jismu għad tiġijiet tagħta knisam qazza kollha tiegħu. Ilqa' Missier Qaddejs dawn l-offertej li ġibnielek b'qalb ferħana, għatina li nkunu dejjem nixbħu lill-Verġini Marija billi noqogħdu għal dak li inebbaħna l-Ispirtu Santu u nfittxu f'kollox il-glorja tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfew qlubna l fuq. Nerfhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa hekk xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr. Għaliex inti tajtna eżempju mill-aqwa tax-xirka fit-talb fil-Knisja tal-ewwel żminijiet meta wrejtna lill-Om Ġesu titlob qalb waħda flimkien mal-Apostli. Li kienet tistenna titlob il-miġja ta' Kristu talbet bil-ħerqa kollha ta' qalba li jisseħħ il-weda tal-Ispirtu Santu li kien għamel il-mulej. Li fuq l-Ispirtu Santu xeħed id-del tiegħu meta l-Verb ta' Alla sar bniedem mill-ġdejt imtliet b'dan id-don mis-sema tal-Ispirtu Santu mal-bidu tal-poplu ġdejt tiegħek. Għalhekk il-Verġni Mqazza saret eżempju għall-Knisja ta' ħerqa fit-talb, ta' ħeġġa fl-imħabba, għall-Knisja li malma mid-doni tal-Ispirtu Santu tistenna tisar it-tieni miġja ta' Kristu. Bieħ il-tajja kollha tal-anġli ferħana għal dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u ntennulek. Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smawiet, mbierek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddejs tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offertej bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem bid-dem ta' Siedna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajh ħibatej ħal ħobs ratt il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismej li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċej reġa' ratt il-ħajr tal-disċipli tiegħu qal ħudu biex xorbu minnu l-koll, għax dan huwa il-kalċej ta' demmej tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidej. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk mulej aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek il-ħobs tal-ħajja il-kalċej tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajr għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqdowk. Miċċu kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem bid-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqlej u mal-ministri kollha tiegħek.
ftakar fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtejn kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbok, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġini Mqazza, Alla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qadisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom, infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu bit-talba li għallimna il-Mulej Ġesu. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikull li trid fis-sema u fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrejb, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk Mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek, nħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi la tħarex lejn dnubietna, imma ħares lejn il-fidej tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li inti trejt fija, inti li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Dan hu l-ħaruf Talla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħolix tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda jgħid biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Tkun jimbirek Mulej għal dejjem u jimbirek l-isem għadis tiegħek. Arbina ta' xewqa, Ġesu jiena nemmen li inti nsabta bil-ħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox, fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevejk ġewwa fija. Ma ġalla darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija. Sagramentalment nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jien niġi għandek, ħeġġiġni bl-imħabba għalejk biex f'ħajti u mewti jiena nemmen dejjem fejk, nittama fejk u nibqa' nħobbok għal dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla, li l-naqaddija tiegħek li tmajtna bl-istess ħobża waħda tas-salvazzjoni, ġeddidna bl-istess don tal-Ispirtu Santu. Għatina li taħt il-ħarsien tal-Verġini Mqazza Marija inħabirku għall-għaqda u s-sliem bell-aħwa li għalihom offra lilu nnifsu bħala vittma salvazzjoni ibnek Ġesu Kristu Siedna li jgħixu jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-Mulej magħkom Miegħek ukoll. iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier,
l-Iben u l-Spiritu Santu Amen. imbierku lil-mulej Inroddu ħajr lill-Alla. Nadurawk, Jahobs tas-sema, frott li mħabba li sjednin, ħalik l-anġli long ditnijiet, inti lena tal-bredmin, naduraw Jahobs tas-sema, frott li mħabba li sjednin. Aziz Ġesu, enni biex inxerret il-fwiħa tiegħek kull fejn immur. Fawwar il-qalb tiegħi bl-ispirtu u bil-ħajja tiegħek. Idħol ġewwa fija u ħu kontroll tiegħi innifsi kollni kemm jien, b'mod li l-ħajja tiegħi tkun tirrifletti lilek biss. Iddi minn ġo fija. Kun ġo fija b'mod li kull persuna li niġi f'kuntatt magħha tħoss il-preżenza tiegħek. Ħalli jħarsu u jaraw mhux aktar lili imma lilek biss. Mal-Apostlu missierna Pawlu jiena ngħid mhux jien li ngħix, iżda Kristu li jgħix ġo fija. Ibqa' miegħi. Ħalli nsir niddi bħalma tiddi int. Ħalli bekk insir dawl għall-oħrajn. Id-dawl, o Ġesu, ikun ġej kollu minnek u xejn ma jkun tiegħi. Tkun int li tiddi fuq l-oħrajn permezz tiegħi. Għalhekk ħallini jinfaħrek bil-mod kif inti tħobb l-aktar, billi niddi fuq dawk ta' madwari. Ħallini jinxandrek bla ma nitkellem, mhux bil-kliem, imma bl-eżempju tiegħi, bil-forza qawwija ta' dak li jiena nwettaq, bix-xhieda ċara tal-imħabba li f'qalbi tfawwar għalik u mulej. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Kiejew inkantaw dan l-innu ta' ferħ,
Fit-tmiem din il-ġurnata ħajkun dan innu isu innu ta' ringrazzjament lill-Alla għal dak kollu li huwa għamel magħna matul dan il-jum. Din it-talba hija miktuba minn Santa Teresa ta' Kalkutta. Jew hekk din it-talba nagħmluha wkoll f'isem il-missjonarji Maltin u Għawċin li qegħdin jiddedikaw ruhom biex iwasslu l-Kristu u qegħdin ukoll ipoġġu ħajjithom f'riskju biex ikomplu jaqdu il-persuni li huma fil-bżonnijiet tagħhom anke f'dan il-moment ta' pandemija. Mader Teresa tgħidlek mulej trid idejja biex tgħaddi dan il-jum tgħin lill-foqra u l-morda li għandhom bżonnhom. Mulej, illum nagħtik idejja. Mulej, tridhom riġlejja biex tgħaddi dan il-jum iżżur lil dawk li għandhom bżonn ta' ħabib. Mulej, illum nagħtik riġlejja. Mulej, tridu leħni biex tgħaddi dan il-jum titkellem ma' dawk li qegħdin jistennew il-kelma ta' imħabba. Mulej, illum nagħtik leħni. Mulej, trida qalbi biex tgħaddi dan il-jum tħobb lil kull bniedem, speċjalment għax hu bniedem. Mulej, illum nagħtik qalbi. Jew aħna wkoll noffru l-ħajja tagħna lilna nfusna lil Mulej Alla. Jew nitolbuh biex kull wieħed minna fil-waqt li jagħmel ir-rieda tiegħu kif għamlitha il-Verġni Marija, aħna wkoll nduru lejh u ngħidulu ħajkun minni skont kelmtek. Jew nisselfu l-kliem ta' Ġesu innifsu u lill-Missier ngħidulu ħajkun li trid int.
jew fi skiet nadraw lil mulej Ġesu. Jew inħallu mhux aktar il-fom li jitkellem imma ħad tkun il-qalb tagħna mal-qalb ta' Ġesu. Jew nitolbu biex il-familji tagħna ikunu tassew bennina fejn jitwieldu, jikbru u jiġi mħarsa il-vokazzjonijiet. Mulej Alla, li lilna għamiltna uliedek permezz tal-Magħmudija u saħħaħtna fil-Griżma biex inkunu appostli tiegħek. Għamel li l-familji ta' pajjiżna ikunu xhieda ta' għaqda fl-imħabba. Sejjaħ mulej ħafna żgħażagħ qalbina biex isiru saċerdoti, reliġjużi li jmorru mad-dinja kollha u jħabbru l-aħbar it-tajba li inti ġibtilna u biex hekk jgħadduha lill-oħrajn. Għati l-grazzja nitolbuk mulej li xi ħadd minn kull familja ikompli x-xogħol tal-fidwa tiegħek fost il-bnedmin u biex jingħata kollu kemm hu għalik. Ibgħat mulej ħaddiema Gloria lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen.
ħambierku lil-mulej bl-innu tal-Apostlu San Pawl nsibu fl-ewwel kapitlu tal-ittra tiegħu lill-Efesini. Imbierek Alla u Missier Siedna Ġesu Kristu li mlina b'kull xorta ta' barka spiritwali fi smewwiet fi Kristu. U għażilna fih sa minn qabel il-ħolqien tad-dinja biex inkunu qaddisa u bla teba qudiemu fl-imħabba. Iddestinana li jinkunu għalih uliet adottivi permezz ta' Ġesu Kristu skont ma oġob l-irrieda tiegħu. Fih aħna għandna l-fidwa bid-demm tiegħu il-maħfra ta' dnubiet. U għarrafna il-misteru tar-rieda tiegħu skont il-pjan li joġbu jfassal fih minn qabel u li kellu jseħħ meta tasal il-milja ta' żminijiet. Jiġifieri li kollox jinġabar taħt ras waħda li hu Kristu. Kull ma huwa fl-art u kull ma huwa fis-sema. Jew iżjed inġeddu l-fidi tagħna li tassew il-mulej għandu ħarstu fuqna, li tassew huwa jitfa' il-barkit tiegħu permezz ta' Siedna Ġesu Kristu, li jnissel fina il-paċi, il-ferħ, it-tama. Ħajkun l-Ispiritu Santu li jżomm ħajja il-preżenza ta' Alla fil-qalb ta' kull wieħed u waħda minna. Ngħidu flimkien: Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Issa qabel ma nieħdu il-barka sagramentali sejrin inkantaw flimkien is-salmi tal-għasar. Is-salmi huma l-innijiet li bijhom Kristu nnifsu kien ifaħħar lill-Alla, il-Missier. Huma l-istess kelmiet li l-Verġni Marija kienet tinqeda bijhom biex tfaħħar lill-Alla u tirringrazzjah. Għalhekk ejjew aħna wkoll ninqdew bil-kelma tal-Alla nfisha bis-salmi biex nagħtu ġieħ u glorja lill-Alla il-Missier. O Alla, ejja eħlisni, Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Halleluja. Slima li kewba tal-bahar u mqaddisa u kbira tal-lar.
Bibi lena u ferda sema. Il-għala veni bil-ima Gabriel ed jisemalek Jibdel fija l-isem teva Għalli jerġa' slim fid-dinja Għacċatek u li rbit li l-ħatja ċipi daw li l-omja kolla biet min għal-ħasen tana nizzel fuqna l-ġid mis-sema. Urini tassew intomna wassal talbna qudiem Alla li fih nintu twilet minnek biex jisir għalina bniedem. Verġni fost kulħadd mażula ta' qalb ħelwa fost il-ħlejja jitlob libnek biex jagħtina mafraħ safa u spirtu ħlejju. Inna naddu ħajjam setta Zomna sħaħ fi triq iżura Sakemm niksbu l-fer ta' terra ta' Ġesu għal dejjem miegħek. Il-missieri tifjir tana ġieħu seta l-Kristu sidna li l-Ispiritu Santu il-ima sebeħ li tlieta Alla wieħed. Slim għalik Marija, mimlija bil-grazzja, il-mulej miegħek, Alleluja. Fraħt meta għaluli, sejrin f'dar il-mulej. Diġa edin riġlejna fi bibek Ġerusalem. Ġerusalem mibnija bħal belt, mawda ħaġa waħda. Lejja Jitribu jitilu jitribu tal-mulej. Skont il-liġi ta' Israel, jifaru jisem il-mulej. Għaxem tuħafu tronijiet tal-ħaq, it-tronijiet ta' dar David. Jitolbu slim għal Ġerusalem, ħajkollhom jislim daw kollha li jħobbu. ħajkun hemm mislim ġewwa il-ħitan tiegħek
il-ġid fil-palazzi tijek. Minħabba hu tiju ħbibi, ħallini ngħidlek jislim għalik. Minħabba f'dar il-mulej Alla tagħna, nixtieq li jkollok il-ġid. Gloria lill-Missier u lill-Liber u lill-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slim Għalik Marija, mimlija bil-grazzja, il-mulej miegħek, Alleluja. Hawnini il-qaddeja tal-mulej, ħajsir minni skont kelmtek. Alleluja. Jekk il-mulej ma jibnix id-dar, għal xejn jitħabtu il-bennejħa. Jekk il-mulej ma jħarix il-belt, għal xejn jisar il-assis. Ma jiswilkom xejn li tbakru, jew li ddumu ma tistriħu, u li tiklu ħobsi dbatija, għaxu jiprofdi li l-eżistiju. Araw irt il-mulej u mal-olid, ħlas tiegħu u frott il-ġuf. Għal-fleġeġ fit il-ġelliet, ekku mawlit iż-żożija. Jien il-bniedem li għandu l-ħorġa mimlija bihom, ma jifixilx meta jiltaqa' mal-edewa f'dib il-belt. Gloria lill-Missier u lill-Liber u lill-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Hawnini il-qaddeja tal-mulej, ħajsir minni skont kelmtek. Alleluja. Jimbirka inti fost in-nisa, u jimbirek il-frott tal-ġuf tiegħek. Alleluja. Jimbirek Alla u Missier Sidna Ġesu Kristu, li mlina b'kull xorta ta' barka spirituali fi smewiet fi Kristu. Ekku għasilna fih, sa min qabel il-ħolqien tad-dinja, biex inkunu għaddisa u bla teba quddiemu fl-imħabba.
Iddestinana li nkunu għalih u li tadotti fi permezz ta' Ġesu Kristu skont ma oġob li rrida tiegħu. Għat-tifkir tal-glorja tal-grazzja tiegħu li bija imlina fl-Aziz tiegħu. Fiha aħna għandna l-fidwa bid-dem tiegħu, il-mafra ta' drubiet. Skont jinana tal-grazzja tiegħu li bija fawwarna fil-erfula għal-kollu. U għarrafna l-misteru tar-rida tiegħu skont il-pjan li joġbu jfassal fih min qabel u li kellu jseħħ meta tasal il-milja ta' żmienijiet. Jiġifieri kollox jinġabar taħt ras waħda Iju Kristu. Kull ma huwa fl-ard, kull ma hu fis-sema. Glorja lil-Missier u lil-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Jimbirka inti fost in-nisa u jimbirek il-frott tal-ġuf tiegħek. Halleluja. Meta waslet il-milja ta' żminijiet, Alla bagħat lill-ibnu imwielet minn mara, imwielet taħt il-liġi biex jifdil il-dawk li kienu taħt il-liġi biex ikollna l-adozzjoni. Slima lik Marija, mimlija bil-grazzja il-mulej miħiħek. Halleluja, halleluja. Slima lik Marija, mimlija bil-grazzja il-mulej miħiħek. Halleluja, halleluja. Jimbirka inti fost in-nisa u jimbirek il-frott tal-ġuf tiegħek. Halleluja, halleluja. Gloria lil-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Slima lik Marija, mimlija bil-grazzja il-mulej miħiħek. Halleluja, halleluja. Ħinja int Marija, għax intemmint li se kull ma bat jgħidlek il-mulej. Halleluja. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-ispirtu tiegħi jifraf alla jis-Salvatur tiegħi. Għaxu xetajne f'wiċċa kont tal-qaddejja tiegħu. Iva min issa l-qudiem kull nisel jibda jsejjaħ li ħinja. Għax is-setan jagħmel miegħu wejjeġ kbar, għad Jesu li semtiħu.
Jew tinfirex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. U wera il-qawwa ta' triqhom, xerret il-dawk li huma mkabra f'qalbhom. Jizzel is-setana minn fuq it-tron tagħhom u alla li ċkejkni. Mela b'kull ġid li minu bil-ġuħ u l-onja batom il-barra Ħassib Izrael il-qaddej tiegħu għax ftakar fil-ħnina tiegħu. Għal-mawiet li l-missirietna bris Abram u nislu għal-dejjem. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Jien jgħid Marija għax intemmit li seħ kull ma bat jgħidlek il-mulej. Halleluja. Alla l-Missier li jista' kollox ried li kull nisel ifaħħal lil Marija om ibnu. Insebħuh u nolluh bit-tifħir u fiċ-ċokontana nitolbuh u ngħidulu Tidħol għalina qudiemek Marija mimlija bil-grazzja. Inta għamilt lil Marija om kollha ħniena. Għamel li daw kollha li jinsabu fil-periklu iħossu l-ħlewwa tal-għożża tagħha ta' om. Inti ried li Marija tkun om tal-familja fid-dar ta' Ġesu u Ġuseppi. Bit-talb tagħha għejn lill-ommijiet kollha biex iħeġġu l-imħabba u l-qdusija fil-familji tagħhom. Inti qawwejt lil Marija biex tieqaf ħdejn is-salib ta' ibnek u fil-qawmien tiegħu imlejta bil-ferħ. Għejn lill-nedmin kollha fil-hemm tagħhom u wettaqhom fit-tama. Int dawwalt lil Marija biex iżżomm kelmtek fi ħsiebha u għammilta għaddejja fid-dila tiegħek. Bit-talb tagħha għatina l-grazzja li naqdu lil-libnek u nkunu dixxiepli tiegħu. Inti żejjent lil Marija b'kuruna ta' sultana tas-sema. Għamel li ħutna l-mejtin jidħlu għal dejjem fil-għena tas-saltna tiegħek mal-qtajja tal-qaddisin. Nkantaw flimkien it-talba tal-missierna. Missierna li inti f'ismewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrilna dnubietna, bħalma nafru lil minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, jizdeħ li jisnam jiddeni. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti tellajt fil-glorja tas-sema bir-ruħ u l-ġisem lill-Verġni bla teba Marija om ibnek. Għamel li ħsibijietna ikunu dejjem fil-ħwejjeġ tas-sema biex jistħoqilna sehem magħha fil-glorja li tajta. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li ju Alla u li miegħek jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
għal benefatturi ħajjin u mejtin ta' dan is-santwarju. Missirna li jinti fis-smawijiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema egdo fl-art. خبزنا كل يوم أعطينا اللوم أحفرنا ضبيطنا بما نحفر المنوهات علينا لا تدخلنيش في تجريب ازده الإسلام الدني. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej mijek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين السوف السيا tal-mewt amen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. كم البدو السو دايم يبقى لديم تديم أمين. Atijom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem دار تديم يدليلهم jistruhuma fil-paċi. أمين. Dal misteru arcu beteno eu melana durau ultimi ritil ġodda surit odma jispiċċaw bitwemmin ġo qalbna nħossu dak li sensi lej jaraw li l-missier il-rodu liben talbna kolla kull tifkin lejhom adberik ta' qalbna imħabbitna l-fuq l-Ispirtu li ġej minnom, għajru kol xejn inqas bih. Amen. Nitolbu u Alla li f'dan is-sagrament tal-ħaġib ħallejt il-na t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, ek li nħossu fina bla edha dak li rebħit ilna l-fidwa tiegħek, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nejdu flimkien ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u makulata konċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Parus kassismu tagħha, imbirek Alla fl-anġu l-qaddisin kollha tiegħu. Faħru li l-mulejn tom ġnus kolla, sepo popoli kolla, għax kbira jitju bitu mana, u kelmet il-mulejn dum għal dejjem. Gloria lill-Missieru lill-Liben, u lill-Ispirtu Santu, kif kien il-bidu issa u dejjem, u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, jil-mulej jemijek, imbirka indi fost in-nisa, u imbirek il-frott għal ġuftijek Ġesu. Għadisa Marija Alla,
O mala, il-lobalina mitimbihi, issa uffissija tal-mewtana, amen. Regina celi, letare, alleluia, quia meruisti portare, alleluia. Resurrexit sicut dixit, alleluia. Ora pro nobis Deum, alleluia.